Rodrick Galdes kienet jindaħal fil-kumpanija Malita Investments u jifrekwenta u joħroġ mal-kontratturi. Dan saħħitu l-ex-membru parlamentari Ewropew Laburista u ex-chairman ta' Malita PLC Marlene Mizzi f'kidba fuq il-medja soċjali fejn Mizzi akkużat lill-Ministru responsabbli mill-Housing li kien jindaħal fl-affarijiet tal-kumpanija u sansitra jifrekwenta l-kontratturi. Biex imbagħad meta konfrontat lill-Ministru Galdes dwar dan kollu dan keċċija. Bil-ex MEP tal-Labor tiddikjara li kien ta' onur għalija li tneħħiet għaliex l-istorja se tkun qed titkellem waħda. Marlene Mizzi kienet tokkupa l-kariga ta' chairperson ta' Malita Investments sa' Mejju 2024 propju sa meta keċċija l-Ministru Galdes kumpanija li sservi bħala holding company għal proġetti kbar ta' żvilupp u li propju qiegħda fuq l-Stock Exchange ta' Malta. Bl-istat għandu 82% tal-kumpanija. Rapport ta' Times of Malta spjega illi minkejja li fl-ewwel 6 xhur tal-2025 il-kumpanija għamlet 5 miljun euro profitt itħabbat wiċċa ma' problemi finanzjarji serji. Fost l-oħrajn bil-proġett tal-housing f'Ħal-Farruċi kollu jaqaf temporanjament minħabba nuqqas ta' cash flow biex shareholders ma jirċevux dividends is-sena li għaddiet u diversi kontratturi oħrajn li qed jallegaw li qed għandhom jitħallsu. Matul il-jiem illi għaddew Galdes qar ma' Times illi ma' hu inkweta ċejn bil-qada finanzjarja tal-kumpanija. Intant, dan l-istazzjoni jinsab informat illi ċ-Chairman Eżekuttiv ta' Malita Investments Johan Farrugia li għadu kemm laħaq f'din il-kariga 7 xhur ilu irriżenja. Bekk l-inkwieta għal-Galdes jidher il-minfluk jonqos qiegħed jiżdied. Din il-kumpanija l-istess waħda li kienet involuta fil-frodi elettorali tal-Housing fis-Siġġiewi bl-ex segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino lura f'Mejju 2024 kien fetaħ 99 kawża u bil-qorti taqtaħħa favur il-Partit Nazzjonalista. Minkejja l-ordni tal-Maġistrat biex dan il-frodi jiġi investigat mill-Pulizija, sallum il-Kummissarju tal-Pulizija qatt ma sejjaħ lill-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista sabiex jisma' x'kienu jafu dwar dan il-każ. Fix-xhieda tal-qorti ntqal li l-Head of Customer Care ta' Rodrick Galdes f'dak il-perjodu, Marvik Grek, kienet konxja ta' dan kollu. Iżda issa sar magħruf illi mhux talli ma tteħdux il-passi fil-konfront tagħha talli sansitra l-istess Ministru laħħaq Chief of Staff tiegħu. Dan ikompli jiexet u jiffumenta aktar suspetti dwar kif wara xhieda bħal dik illi semmit fil-qorti minflok jieħu passi fil-konfront ta' Grek il-Ministru iddeċieda illi jpremja.